Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. L-Ewropa, l-Afrika, l-Asja, l-Oċeanja, l-Amerika ta' fuq, l-Amerika t'isfel u l-Antartika huma 7 kontinenti li nsibu madwar id-dinja. Għandkom idea li ma huma l-akbar minn dawn it-tnejn? Araw ftit. L-akbar kontinent fid-dinja huwa l-Asja. Infatti l-kontinent tal-Asja huwa l-aktar kontinent li fuqu jgħixu nies. L-Asja tinsab fuq in-naħa tal-lemin tal-kontinent tal-Ewropa. Infatti xi pajjiżi jagħmlu parti kemm mill-Ewropa u kif ukoll mill-Asja, bħal-Russja. L-akbar pajjiż li jeżisti fid-dinja u l-pajjiż fejn oriġinaw dawn il-pupi. Fl-Asja nsibu l-ogħla muntanja li teżisti fid-dinja. Emmi, il-muntanja Everest hija l-ogħla muntanja tad-dinja. Hawn insibu wkoll l-aktar torri għoli li jeżisti fid-dinja. Tafu fejn insibuh dan it-torri? Dan it-torri jinsab f'Dubai. U tafu kemm fih solari? 167. L-aħwa? Ara. Ġieli rajtu bħal dawn? Dawn huma l-pożati li jużaw f'xi pajjiżi li jagħmlu parti mill-kontinent tal-Asja. Bħaċ-Ċina. Inti ġieli kilt ikel Ċiniż. Iċ-Ċina hija tassew magħrufa għall-ikel tipiku tagħha. Inħobbu jien. Ara tetu, hemm x'in tagħmel tetu. Tetu qed itir bl-ajruplan tiegħu u qed jgħidli li se jtir minn fuq il-pajjiżi kollha tad-dinja. Ara bħalissa tetu għaddej minn fuq l-Asja, l-aktar kontinent li jgħixu nies fih. Hemm ħafna pajjiżi fil-kontinent tal-Asja bħal ngħidu aħna il-Ġappun, iċ-Ċina, l-Indja u anke l-Vjetnam. Bħalissa tetu għaddej minn fuq l-Oċeanja, il-kontinent li fih insibu l-Awstralja, New Zealand u anke l-Fiji fost oħrajn. Qed ħoss il-bart tetu, bir-raġun tafx, bħalissa għaddejjin minn fuq il-kontinent tal-Antartika. Hawn ma tantx jgħixu nies, imma hawn ħafna pingwini u foki jgħixu f'dat temp kiesaħ. Għalissa ninsabu fuq l-Afrika, it-tieni l-akbar kontinent. Hawn insibu pajjiżi bħall-Afrika t'isfel, il-Marokk, il-Kenja u anke Madagaskar. Wasanna l-Ewropa, dan hu l-kontinent fejn ngħixu aħna l-Maltin. Tgħid jekk ixxejrilhom jilmħuk Żiżi u sħabha. Barra Malta, fil-kontinent tal-Ewropa, insibu pajjiżi bħall-Ingilterra, il-Ġermanja, l-Italja u anke l-Greċja. U wara fejn wasal tetu issa? Wasanna fuq l-Amerika ta' fuq. F'dal kontinent insibu pajjiżi bħall-Istati Uniti tal-Amerika, il-Messiku u anke l-Kanada fejn tgħix iż-Żija Marie. Fadlinna l-aħħar kontinent tetu, l-Amerika t'isfel. Hawn se nsibu ħafna pajjiżi oħra, uħud minnhom huma l-Brażil, il-Peru u l-Ekwador. Tiftakru x'ismu l-kontinent li fuq ma jgħix kważi ħadd? L-Antartika. Infatti fuq l-Antartika jgħixu biss xi xjentisti li jmorru hemm sabiex jagħmlu xi esperimenti jew biex ikomplu l-istudji tagħhom. Immaġina kontinent sieħ mingħajr toroq, ħwienet, skejjel, djar, traffiku u nies. Min jaf x'jiskiet hemm. Il-klima f'dan il-kontinent hija proprju l-akbar fattur li ma jħajjarx in-nies jgħixu hemm. Jiġifieri fl-Antartika hemm wisq kesħa u bekk huwa diffiċli ħafna li tgħix hemm. Imma l-kemm l-Antartika mhix abitata minn nies, hija d-dar għal ħafna annimali bħal pingwini, foki, baleni u ħafna aktar annimali li jgħixu f'temperaturi baxxi. Interessanti hux. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi
ser ngħidu ċaw.